Momenti wara smiħta ta' Carmen fil-Parlament Ewropew, il-Membru Parlamentari Ewropew Nazjonalista David Kaza għal li Carmen Novella der ma kienx ippreparat. Jidher li ma kienx jidher li hu preparat. Irrid ngħid il feritajna f f'mumenti minnhom ħassejtni skomdu waqt il-hearing jien li naf illi rajt diversi hearings ta' kommissarju, oħra Malti. Kienem momenti illi ma kont xej bil-risposti li beda jgħati. Iżda l-pozizjoni ta' David Kaza ti' kontrasta ferm ma' kommenti li ħarġu mil-Komitati tal-Parlament Ewropew li skrutinizzaw li l-Vella. Dawn un'għalu li ċar li Karmenu Vella għandu l-esperienza meħtieġa, kem politika kifu kol professjonali, biex jgħale pl-sfidi li ġib maħadin il-pozizjoni. Għalu li Vella jifem bizzejiet il-kustjonijiet principali inerenti fil-portafoll. Skont il-Kumitat tal-Ambjent fil-Parlament Ewropew, vella ta' impressjoni pozittiva tal kapaċità tiegħu biex ikun membru f'din il-Kummissjoni. Dan fil-waqt li jkun kapaċi wettaq xogħlijiet speċifiċi li jkunu allokati għalih. il komitat għallu ukoll fuq il-bażi tal-preżentazzjoni tiegħu jinsabu konfidenti dwar il-kapaċità tiegħu sabiex jaċċella fil-portafoll tiegħu u jikopera b'mod leali mal komitati Intant il-grilling ta' Karmenuvella se jkompli jkun diskussi l-lejla fil programm Section 41.